Bħalma konna qed ngħidu, l-Ingliżi dejjem ħolqu ċertu moviment u n-niesi dejjem kienu jħossuhom naqrek ta' fint. Bħal dejjem qishom ridu jagħmluha ċara li l-Ingliżi lili għażlu, iva, lili l-Kalkara u mhux lil ħaddieħor. Għax l-Ingliżi dejjem kienu jafu jagħżlu l-aħjar u viċin il-baħar. Allura n-niesi kienu jħossuhom kważi aħjar minn ħaddieħor. Madankollu m'għandihomx tort. Fi żmien niftakar li kont inservi bħala żvok ta' viliġġatura. Issa fl-imoddi għajduli intom min kien ikollu viliġġatura. Is-sinjuri kien ikollhom għax il-qbija tal-familji kellhom xorti li kien ikollhom saqaf fuq rashom. B'hekk kelli dik in-naqra fama tas-sinjuri. Kienu ħafna dawk li kienu jqisuni bħala the elite of the South. Kienu jaħsbu li jien l-isbaħ fis-South, fin-nofsinhar tal-gżira. Mill-qbija ngħiduha kif inhi. Fil-passat ħafna min-niesi kienu bdiewa, sajjieda, barklori jew boat builders. Nies minn tagħna, kulħadd jaf lil kulħadd. Qisu familja. Kważi nasal ngħid kulħadd jiġi minn xulxin. Min dejjem kienu ħaddiema u professjonisti li stinkaw u mhux sabu s-sodda mifruxa, batow biex waslu fejn waslu. Illum narhom għadhom daqsxejn riservati għalihom, mhux snobs, lanqas xejn. Forsi jdumu ftit ma jitħalltu, imma qalbhom ituwielek. U hekk kif nibdew noqorbu aktar lejn il-qalba tiegħi, ejja nkomplu naraw x'inhuma kapaċi jagħmlu. Se ngħaddikom mill-aktar toroq importanti li dejjem kienu l-qofol tal-formazzjoni u l-iżvilupp tiegħi. Uħud minn dawn it-toroq antiki tista' tgħid baqgħu kważi l-istess sal-ġurnata tal-lum. Għajra l xi tibdil hawn u lin. Imma qabel xejn, qed ngħaddikom minn din it-triq pjuttost ġdida. Daqsxejn bid-dawra, naf, imma għandi f'moħħi storja ħelwa li nixtieq nirrakkuntalkom aktar tard. Qabel is-snin 70 din it-triq qatt ma kienet teżisti. Kien hawn għalqa fejn kienu jilagħbu l-cricket. Iva, għalqa, sewwa smajtu, tistgħu timmaġinaw? L-art li għaddejjin fuqha bħalissa kienet għalqa. Lanqas qatt ma kont noħlom li kienu se jlibsuni din il-libsa ġdida. Taranix bħallum, hawn id-djar, hawn in-nies, xi ħanut u hawn intom, imma qabel hawn kien baħ. Bilkemm kien jersaq ħadd l-hawn? Kelli ħafna aktar eliqi milli għandi llum. Kienu ftit infirxin madwar il-medda kollha. U malli tagħmel dik in-naqra xita? Kieku tafu. Dik ir-riħa tas-siġar tal-ħarrub għadni nxomma sal-lum. Kważi kont nofri privileġġ akbar mill-lum. L-aktar li tfal. Kienet lena tiegħi narhom jiġru jolow wara xi farfett ikkulurit, xi baħrija jew isegwu nkissinkis xi dudu jitħaxkem ma' xi ħajt. U issa? Xejn. Xejn minn dan m'għadek tara. Xejn minn dan m'għadhom igawdu tfal tal-lum. U għada? Pitada? Bil-wisq inqas. Anzi, biex inkun għad kollox, għadhom igawdu xi siġra tal-ħarrub jew tnejn, il-ftit li għad baqa' fil-bitħa tal-iskola primarja. Dak in-naqra dell u arja friska dejjem joffru sens ta' mistrieħ u tranquillità.
Hemmi l-iskola, hekk kif idduru l-kantuniera. U fuq wara tagħha, arawha, tila, dejjem aktar majestuża u prominenti. Tonda, tisboq fuq l-4 rjieħat tal-madwar. Il-Knisja Parrokjali. Imma ma ninsowx li lanqas dawn it-toroq li għaddejjem minnhom bħalissa ma kien hawn. Ġodda, uffiċjalment din iż-żona kienet magħrufa bħala it-Turretta u saħansitra niftakar ukoll lil xi wħud li kienu jirreferu għaliha bħala wiċċ il-merħla. Niftakar isu l-bieraħ hawn propju fit-tarf tat-triq kien kollu raba, kollu eliqi fertili, uħud minnhom ta' Vitor. Mara biżla, dejjem b'xi fardal marbut ma' qadda u kuljum għaddejja tħabbrek fl-eliqi jew fir-razzett. U tfal lena tagħhom jitilgħu hawn fuq jilagħbu, jiġru, jaqtu l-kappar, jittantaw lil Vitor u xi ħuġġiġa f'xi għalqa viċin ma kienet tonqos qatt. Il-kantuniera li jmiss għaddejtu ħaġa? Hemm timmarka propju fejn kienet tagħlaq triq is-Sinja, qabel ma kont tidħol għall-eliqi ta' Vitor. Propju hemm nibdew diħlin aktar fil-fond, ġewwa l-qalba tiegħi. U aktar kemm nidħlu l-ġewwa, aktar nibda nara moviment. Qed taraw bħali fuq il-lemin, waħda taqbes wara l-oħra. U l-oħra? U l-oħra. Min jola l-aktar, min jistaħba u min jittawwal. Forsi aktar kwieti milli qed nimmaġina. Illum djar residenzjali, kull waħda bitra tal-alfabet. L-iskola primarja kienet hawn. Arkata waħda wara l-oħra. Klassi waħda wara l-oħra. Se nerġa' nħallikom ftit għax wasal il-ħin għat-tieni waqfa. Nixtieq illaqgħakom ma' Joseph, Belti, imma adottajtu xi 50 sena ilu. Mill-ewwel kien ħagrazzja miegħi. Min mindu kien daqsxejn ta' tfajjel kien iħobb id-disinn u dejjem josserva. U kien itir bil-ferħ kull darba li kien jiddobba xi kartonċina kbira. Kien iqatta sigħat sħaħ iħażżes sakemm fl-aħħar beda jispeċjalizza fit-tpinġija bil-linka u l-pinna. Joseph jaħdem fil-kastell tiegħu. Kastell iva, għax hekk isejjaħlu l-istudju tiegħu. Qiegħed fit-trejqa fuq ix-xelluk, daqsxejn wieqfa u kemm imħarbta. Attenti li ma jmurx taqbżuh għax hu kemm xejn mistur. Jien nistennikom hawn.